Fi stqarrija mhux mistennija l-kumpanija Stewart ħabbret illi trid tittermina l-kuntratt li għandha mal-gvern u li fi kliem sempliċi jfisser illi se titlaq immedjatament minn pajjiżna. Dan wara l-kundanna ċara tal-qorti illi ddikjarat li d-dil tal-isptarijiet kien miżawd bi frodi. Kuntrarju għal dak li qalu Robert Abela u Joseph Muscat fl-aħħar jiem, l-istqarrija ta' Stewart tagħmilha ċara li l-gvern naqas bi kbir f'dan id-dil, tant li l-kumpanija infurmat ukoll id-Dipartiment tal-Istat Amerikan u lill-Ambaxxata Amerikana f'pajjiżna. It-talba biex ikun terminat dan il-kuntratt saret l-għada li l-istess kumpanija appellat mis-sentenza tal-qorti. F'reazzjoni għal din l-aħbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg irrefera l fatt li Stewart se tħalli lil Malta skonti hemm nuqqas mill-gvern u quddiem dan kollu Abela għadu sieket. L-istess Stewart ħabbret illi se tkun qiegħda tirtira il-konċessjoni u allura ser tħalli lil Malta għaliex skont il-gvern naqas u naqas bil-kbir. Aħna dan diġà nafuh u ilna nafuh. Nafu li naqset Stewart u naqsu Vitals u nafu li naqas ukoll il-gvern fuq diversi livelli. Sa issa Robert Abela sieket. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija insista li b'din il-mossa Stewart ħarbu mir-responsabbiltajiet tagħhom anke f'dan il-perjodu meta għadu qasbis beda l-appell. Dawk illi kienu suppost ħajtuna a state of the art health service kienu interessati biss biex jifrodaw il-poplu Malti u għawċi b'kollużjoni mal-gvern. Dak li seħħ ftit minuti ilu fejn pratikament Stewart isset jgħidu li ħarbu bir-responsabiltajiet tagħhom anka sakemm il-kuntratt illi iwaqqa jannulla il-kuntratti kollha li saru huma minn quddiem qed jaħarbu mir-responsabilità anka tul dan l-aħħar ftit ġimgħat u xhur illi baqa'. Intant b'reazzjoni għall-istqarrija ta' Stewart illi se tinħall mill-kuntratt, il-gvern irreaġixxa b'istqarrija fejn qal biss li n-nies għandhom iserħu rashom.